Malta ġiet uffiċjalment magħżula biex tospita wieħed mit-13 il-antenna l-ġdida tal-AI Factory stabiliti fl-Ewropa f'pass sinifikanti ieħor fil-vjaġġ ta' trasformazzjoni diġitali u li jsaħħaħ ir-rwol tagħna fin-Netwerk Ewropew tal-Intelligenza Artifiċjali u fil-High Performance Computing Network. L-antenna ta' Malta bl-isem ta' Calypso se tmexxa mill-Awtorità Maltija għall-Innovazzjoni Diġitali l-MDIA u se tkun marbuta mal-AI Factory Faros tal-Greċja. Din se tipprovdi lil startups, SMEs, riċerkaturi u entitajiet pubbliċi Maltin b'aċċess għal Euro HPC, AI Supercomputing, taħriġ u settijiet ta' data f'setturi kruċjali bħal finanzi, it-trasport u s-saħħa, kollha bilan li jissaħħaq l-iżvilupp tal-intelligenza artifiċjali, il-konformità u l-kollaborazzjoni madwar l-Ewropa. Din hija parti mill-inizjattiva li ġiet imnedija biex tkompli tolli l fuq ir-rwol tal-Ewropa fil-qasam tal-intelligenza artifiċjali. L-Unjoni Ewropea se tiffinanzja dan b'investiment ta' madwar 55 miljun euro. Il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri laqa din il-kisba u qal li dan huwa mument storiku għal pajjiżna. Dan hekk kif din il-kisba tikkonferma lil Malta bħala ċentru ta' eċċellenza u innovazzjoni diġitali. Dan fil-waqt li l-kap eżekuttiv tal-MDIA Kenneth Brinkat sostni li permezz ta' fondi Ewropej din l-awtorità se toħloq il-Calypso AI Factory antenna b'investiment ta' 10 miljun euro. Intqal li dan il-proġett se jsaħħaħ l-ekosistema lokali u jħaffef l-aċċess għall-intelligenza artifiċjali.